Mil-ġimgħa wara nofsinhar fetħu in-nomini għall-elezzjonijiet tal-karigi amministrattivi tal-Partit Laburista dan bħala parti mill-Konferenza Ġenerali li se ssir f'nofs ix-xahar id-dieħel. Il-karigi amministrattivi li jridu jimtlew huma dawk ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament, deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit, President, Viċi President, Segretarju Internazzjonali, Segretarju Organizzattiv u 12 il-membru ordinarju tal-Eżekuttiv Nazzjonali. Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista bdiet tilqa l-applikazzjonijiet il-ġimgħa u se jintlaqgħu ukoll is-sibt u l-ħadd bejn id-9 u 11 ta' filgħodu. Fi stqarrija ftit tal-jimilu, il-Kummissjoni Elettorali Laburista spjegat li kull membru regolari fil-ħlas u eleġibbli li sottometti applikazzjoni għal kull irwol ħlief għal dik ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament fejn huma biss eliġibbli membri parlamentari. Il-Konferenza Ġenerali li fiha se jsiru l-elezzjonijiet għal ħatriet fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista se titlaqqa bejn 13 u l-15 ta' Settembru li ġej. Fl-ewwel jum tal-konferenza, jiġifieri fit-13 ta' Settembru, se jsiru elezzjonijiet għal dawn il-karigi fl-amministrazzjoni Laburista. F'każ li għal karigi ta' deputati mexxejja ikun hemm aktar minn żewġ kandidati u ħadd ma jġib iżjed minn 50% u wieħed tal-voti, it-tieni votazzjoni bejn l-aktar żewġ kandidati li jġibu voti se ssir fl-14 ta' Settembru. Il-votazzjoni bikrija għal min mhux se jkun jista' jivvota fit-13 ta' Settembru se ssir is-sibt 7 ta' Settembru. Din il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista tagħlaq il-ħadd 15 ta' Settembru b'diskors mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela.